mogę powiedzieć. Il-mari kif konti missa mill-ewwel lili toffendi. Taxi meri, ejja naddu sal-Fontana. Manela għattajna karti għalu li kienet rufjana. Bambot fawdex taqtax qalbi, ħanna raw kif ġejja r-raba. Kelina kienet doskerta u mareċ maħħan it-raba. Jina kassar kompli naba, tħalli zuru daqxie kerċem. Wonsa kif taqbit li rasi dejjem gerger, dejjem gerger. Taqsi meri komplu zuru biex nitlu santalu ġija. Koni kif kienet għajetni minn filodu zaflaġija. Ejja morru sal-Lawrenz ċensa it-talla u t-nisset din-Isa lajru provent ġo għawdex bit-taxi meri babbo ċeja nitħlu l-ar kell il-ton għasef nitħobni uħar bit-li bassu l-żar minġa post il-morru fiħor minġa l-arbi morru l-asri interes kont nisħi maħka kienet timġili bħal-mamri uskont il-fiħor Batna issa imis isse buċ ċetta kem kiena ċan bħadġa kien ħaqqa ċeba għazluċ Taxi meri komplu nduru ejja naddu mar sal-forn ġola tilbes ħafna mħadġa kull ħabbi doq il-arborn Min mar sal-forn se nħorġu fredda slu għasta sa-xara Il-dolor provajt imbuċa rieda għalija t-spara Il-bicċu U ħansu u lejn il-nadur Il-pawlam kim ma kont nibda wax sima fil-ġuventu ħan ħaffif bit-taxi meri ħan naqsu qabsa sal-qala U lum sida tajbit nibni li ma kienet wax tabala Prezza ħan irridi jajter l-axħar posse jkun għajn silem Ma ġanna ma tanċ kampajna jinċaj dirwi kollak dieda Kważi pret kullum kien torna ejti fej fatali mur Ringja bellejn ix-xatt iġbed ħallin il-ħu il-bamur